Grazzi għas somma ta' 40,000 euro mill-Fond ta' Diplomazzija Kulturali ġi inawgurat xogħol ta' restawr fuq sit pitturi ta' seklu 18 tal-artist Francesco Zara. Kien il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela li inawgura dawn waqt il-quddiesa fil-Knisja Parrokjali ta' Santa Katerina fiż-Żejtun. Il-pitturi juru xeni mit-testament il-qadim iżda tħallew fis-stat ta' telq għall-bosta snin kif spjega l-lettur tal-istorja tal-arti Dun Gino Gauci. Għal ħafna żmien kellhom bżonn restawr. Wissa grazzi għal-Ministru Carmelo Abela dan il-restaw sar u l-kwadri reġgħu ġew għasbuħi oriġinali tagħhom. Illum qegħdin naraw Francesco Zara fil-mument l-iktar matur tiegħu bħala pittur Malti u nistgħu ngħidu li dan huwa l-livell ta' fejn huwa jasal għal-livell ta' artisti anki Ewropej tal-istess minn tiegħu. Il-Ministru Carmelo Abela stqar li dan il-proġett ilu għaddej madwar sena. Aħna għamilna dan bħala gvern bi pjaċir għax huwa importanti ħafna li nibżgħu għall-kultura tagħna li napprezzaw aħna bħala poplu Malti l-ewwel qabel kollox, però mbagħad anki li naqsmuha ma' popli oħrajn biex huma wkoll igawdu mill-patrimonju Malti. Dawn is-sitt pitturi issa se jiġu esibiti fl-oratorju tal-Knisja Arċi Pretali fiż-Żejtun.